Il-festa pubblika ta' San Pawl Nawfragu kienet iċċelebrata b'quddisa pontifikali mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna u konċelebrata mill-kanonku David Cilia fil-Knisja ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Fl-omelija li l-Arċisqof Scicluna għamel spikkaw il-valuri tal-imħabba u ratt il-ħajr meta spiega il-ħsieb wara din il-festa. Kbir ta' din il-festa tanta ziża lina. Hija proprju li rroddu ħajr lill-Alla. Tal-imħabba li vera magħna Pawlu ta' Tarsu. Wara li nqara l-Evanġelu skont San Luqa li rakkonta żjara li San Pawl għamel f'pajjiżna meta kien fi triqtu lejn Ruma, l-Arċisqof spjega s-sinifikat tal-miġġa ta' San Pawl f'Malta. Li żrat l-imħabba fil-Maltin lejn ir-reliġjon Kattolika. L-Arċisqof semma wkoll il-karatteristiċi tal-Maltin bħala nies ospitabbli. Fil-messaġġ tiegħu appella biex l-imħabba li żera San Pawl fil-poplu tagħna ma tintilifx. Huwa qara silta minn sunett tal-poeta nazzjonali Duncan Psajla li kiteb mit sena ilu dwar din il-festa. Int missierna Pawlu sraqt minn qalbek l-isbaħ xrara tan-nar l-aktar qawwija u laqqamt biha qlub missirijietna. U ħadet it-tilqima kif ridt f'talbek tħaltet ma' demna u mija wara mija rebħet is-snin u għada nar bejnietna. Waqt l-omelija saret referenza wkoll għal dokument li kiteb il-Papa Franġisku fl-2016 li jaqsam ħsibijiet ċari dwar l-imħabba lejn xulxin. L-Arċisqof qal l-omelija b'kitba ta' Duncan Psajla. Malta u Pawlu, min jifridhom? Ħadd jixduh iż-żminijiet. L-ebda qawwa ma taf tħollu dak li rtabat fi smewwiet. Viva San Pawl!